Il-Gvern Malti u dak Libjan rikonoxxut mill-Ġnus Magħquda iffirmaw ftehim sabiex jistabbilixxu ċentru ta' koordinament fil-pajjiżi rispettivi sabiex jiġi miġġieled it-traffikar uman u l-immigrazzjoni illegali. Il-ftehim iffirmat bejn il-Prim Ministru Malti Robert Abela u dak tal-Gvern ta' Għaqda Nazzjonali Fayez al-Sarraj wasal waqt laqgħa li saret bejn iż-żewġ mexxejja fi Tripli fil-Libja fl-ewwel żjara fil-pajjiż tal-Prim Ministru Abela. Il-ftehim jitkellem ukoll dwar kif pajjiżna jappoġġja lil-Libja fl-Unjoni Ewropea fid-diskussjonijiet għall-għajnuna finanzjarja fosthom fil-Baġit Ewropew li jmiss. Matul il-laqgħa żewġ mexxejja tkellmu dwar l-isfidi bla preċedent u sproporzjonati li l-immigrazzjoni illegali ħolqot fil-Mediterran fosthom fuq Malta. Iż-żewġ mexxejja tkellmu dwar il-bżonn ta' kooperazzjoni iżjed b'saħħitha biex ma jintilfux il-ħajjiet u jkunu miġġielda traffikanti tal-bnedmin fid-dawl tad-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru Libjan li 800,000 immigrant waslu fil-Libja minn pajjiżi oħra u jinsabu lesti li jaqsmu l-Mediterran. Dr. Abela fisser kif b'riżorsi limitati pajjiżna dejjem irrispetta l-obbligazzjonijiet internazzjonali tiegħu fuq livell umanitarju, iżda Malta ma tistax iġġor dan il-pis waħedha. Qal li pajjiżna se jaħdem ma' pajjiżi Ewropej biex ikunu appoġġjati dawk il-pajjiżi Mediterrani li għandhom ir-riżorsi għal din l-sfida. Fakkar li s-soluzzjoni qiegħda fil-Libja permezz ta' twaqqif ta' traffikar uman mill-soluzzjonijiet temporanji bħal relokazzjoni ta' immigranti lejn pajjiżi oħra. Fakkar li l-immigrazzjoni regolari tolqot kemm lil Malta u lil-Libja u għaldaqstant iż-żewġ naħat iridu jaħdmu flimkien bħala katalisti għal soluzzjoni tant mistennija. Fil-kapitali Libjana l-Prim Ministru Abela kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin Evarist Bartolo. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.